L-iktar ħuta komuni li jaqbdu is-sajjieda hija l-lampuka. L-istaġun tal-lampuki, tradizzjonalment, jibda f'Awwissu u jibqa' sejjer sa' Diċembru. Dan il-video inġibed f'Lulju. U allura il-preparazzjonijiet għas-sajt tal-lampuki kienu fl-qwa tagħhom. Ninnutaw kwantità kbira ta' knatan madwar ix-xatt kollu. Knatan, il-plural ta' kantun, tfisser ġebel maqtuħ forma rettangolari. Ħafna minnhom huma mtaqbin biex ix-xbieki jkunu jistgħu jintrabtu magħhom u ma jinħallux. Kif jinqabdu l-lampuki? Il-metodu l-iktar komuni huwa dak tal-kanizzati. Din hija siġra tal-palm li qiegħda f'Marsa xlok stess. Naturalment, il-palm għall-kanizzati tal-ħut jinqata b'mod ikkontrollat minn madwar il-gżejjer Maltin kollha, mhux minn Marsa xlok biss. Issa jieda jorbtu l-palm biex jiffurmaw kanizzata fil-baħar. Jitfgħu wkoll l-alf. Il-ħut jiġi għad-del tal-palm u għall-ikel. Is-sajjieda jitfgħu x-xbieki u jaqbdu l-ħut ta' taħt il-kanizzati. Meta l-ħut jitniżżel l-art, jew jittieħed il-pixkerija tal-belt biex jinbih minn hemm. Jew inkella jinbih fuq il-monti ta' Marsa xlok stess. Kif wieħed jista' jimmaġina? Il-ħajja tas-sajjiet mhijiex waħda faċli. L-għajxin tiegħu jiddependi ħafna drabi fuq it-temp. Fuq il-baħar hemm ħafna dbatija u hemm ħafna periklu. Meta ma joħroġ jistat, is-sajjiet tarah isewwi u jisboħ il-luzzu. Isewwi x'bieki u jipprepara għas-sajda li jmiss. Innutaw diversi skalijiet matul xatt is-sajjieda. Minn hawnhekk iniżlu l-opri tal-baħar u minn hawnhekk jerġgħu itellawhom biex isirilhom il-manteniment u t-tiswijiet. Meta nkomplu mexjin matul xatt is-sajjieda, naslu qrib il-pjazza ta' Marsa xlok u naraw dawn iż-żewġ figuri tas-sew ħelwin. Dawn naturalment ifakruna fil-ħut li jinqabad mis-sajjieda. Imma jfakruna wkoll kif darba hawnhekk kien hawn l-għajn tal-ħasselin. Hawnhekk kien jinżel il-maġiri u fih in-nisa kienu jaħslu l-ħwejjeġ tal-membri tal-familja tagħhom. Fil-waqt li għannu xi żewġ għanijiet tradizzjonali Maltin. Marsa xlok huwa raħal tipiku Malti. It-toroq dojoq, uħud minnhom traffikużi, oħrajn iktar kwieti. Il-pjazza jew il-misraħ ta' Marsa xlok huwa misraħ tipiku Malti. Hawn insibu naturalment il-knisja parrokkjali iddedikata lill-Madonna ta' Pompej. Il-knisja fiha żewġ kampnari u koppla. Naraw it-tsuntir tipiku tal-knejjes Maltin bil-balavostri tal-ġebel. Fil-pjazza ta' Marsa xlok, l-antik jitħallat mal-modern. Insibu bank tal-flus, ristoranti, u anke akkomodazzjonijiet għat-turisti li jkunu jixtiequ iqattaw jumejn hawnhekk. Insibu mbagħad id-djar tipiċi Maltin, bil-galleriji u l-persjani tal-injam. Fuq net, fuq il-bejt, insibu il-fontispizju fejn jintrabat l-arblu għall-bandiera. Fil-pjazza insibu l-istatwa ta' Sant'Andrija li kien sajjiet u allura huwa il-protettur tas-sajjieda. Ma nistgħux insemmu lill-Marsa xlok u ma nsemmux il-monti ta' nhar ta' ħadd. Hawnhekk il-ħadd filgħodu issib minn kollox. Ħut, frottu ħaxix, ħwejjeġ. Insomma, kulħadd jipprova jixtri dak kollu li kollu bżonn bl-irħas prezz possibbli. Mill-pjazza tar-raħal
inkomplu id-dawra tagħna ma' xatt is-sajjieda billi did-darba immorru n-naħa l-oħra tax-xatt. Hawnhekk insibu l-uffiċċju ta' kooperattiva oħra. Lid-darba il-Kooperattiva Nazzjonali tas-Sajt. Ma' xatt hawnhekk insibu djar pjuttost antiki li juruna kif kien darba marsa xlok fl-antik. Ninnotaw ukoll kif dawn l-appartamenti ġew żviluppati għat-turisti imma fl-istess waqt żammew il-karatteristiċi kollha li kellu u baqalu marsa xlok. F'din in-naħa ta' xatt is-sajjieda ninnotaw kif il-laneċ tas-sajd huma iktar moderni u attrezzati biex permezz tagħhom is-sajjieda jkunu jistgħu jdumu aktar fuq il-baħar. Bħalma rajna, marsa xlok huwa r-raħal tipiku Malti. Allura ma jistax jonqos li jkollu sed bandli fejn it-tfal jistgħu jilabu għall-arja ħilsa minn kull periklu. Jekk tkompli ddur max-xatt il-ġewwa mill-bandli, tasal f'dak li jissejjaħ il-magħluq. Hawnhekk issib ramla. Pontuns għal jottijiet u opri tal-baħar oħra. U breakwater li mewwet il-mewġ qalil tal-baħar meta jħabbat mix-xlokk. Hekk tajna ħarsa lejn ir-raħal ta' marsa xlokk. Marsa xlokk. Ir-raħal tas-sajjieda. Ir-raħal popolari ma' eluf ta' turisti li jżuru il-Gżejjer Maltin.